Nilqakom magħna l-aħħar programm. Kollox kellna 12-il programm f'din is-sensiela fejn fihom iltqajna ma' 12-il kandidat li se jikkontestaw l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew f'isem il-Partit Laburista. Fadlina biss l-aħħar kandidat, għandu 62 sena u huwa professur tal-ekonomija u konsulent ekonomiku. Qed nirreferi għal Edward Cikluna. Minix bħal dak il-politiku, jew kellha forsi kif impinġuh, li dejjem wieħed iwieħed u iva se nirranġawlek u issa hekk. Jiena l-verità. Edward Cikluna, ekonomista. Edward Cikluna mingħajr in-numri u l-figuri jibqa' l-istess Edward Cikluna? In-numri u l-figuri huma riga. Sa r-riga juża bniedem tas-sena biex jista' jibni, jista' jagħmel setta mara sabiħa, ġifieri r-riga hija strument. U min jiffitta fuqa iktar ikollu xogħol tajjeb. Però l-oġġettiv mhuwiex ir-riga imma għalxiex ittuża. U l-ekonomista juża biex jgħin il-minu batut, biex jgħin isib ix-xogħol għal min m'għandux, biex jgħin il-minimum wage earner jgħol l-salarju tiegħu, il-pensjonant kif jinvesti l-flus tiegħu aħjar, jara l-pajjiż jesporta iżjed u jiftħu iktar fabriki. Ġifieri l-ekonomista x-xogħol tiegħu huwa biex jgħin u biex jara li jitkattar il-ġit ħallet il-ġenerazzjoni li ġejjin it-tfal tagħna biex ngħidu hekk ikunu jistgħu jgħixu aħjar mill-ġenituri tagħhom. Qed jikkontesta l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew mal-Partit Laburista. L-ewwel esperjenza tiegħu ta' elezzjoni għalkemm il-kontribut politiku u professjonali tiegħu fuq livell pubbliku ilu jagħtih snin. M'għandix dubju li huwa bniedem li Partit Laburista bih ngħid li jagħmel akkwist u akkwist kbir. Għazziet li tinvolvi ruħek fil-politika wara karriera daqshekk twila u impenjattiva għalilet? L-ekonomista dejjem qiegħed fil-politika, qiegħed fin-nofs tagħha, isu dana il-politika u l-ekonomija qishekk waħda hija l-qalb u l-oħra l-pulmun. Issa dħalt fl-arena tal-politiċi. Ekku, ġifieri mill-bidu net. Tagħmel x'tagħmel xogħol tal-ekonomista dejjem għal mal politiku. Dejjem kont naħseb li mal-Partit Laburista se joħroġ żgur bla dubju ta' xejn. U jiena naqbel miegħu biex tnej Laburisti. L-ekonomista Edward Cikluna jiddeskrivi. Kien tista' sseħħ Malta taħseb tgħin biex inbiegħdu reċessjoni. Tara li dawn. Il-professur Edward Cikluna saqsa wkoll dwar li rwol. L-ekonomista l-professur Edward Cikluna saħaq fuq it-tieġa li l-gvern jibda jippreżenta b'mod aktar dettaljat. Minu Edward Cikluna? Twilet ir-Rabat Malta nhar 12 Ottubru tal-1946. L-ewwel wilt minn familja bit minn titfal. Kien dejjem tifel. Għaler dejjem tifel bravu, dejjem tifel jobdi u ħaġa darba tgħidilu. 1958, Edward daħal il-liċeo. Segwa l-kors fi sekondarja wara 5 snin ta' studju fil-liċeo fi żminijiet tas-sittinijiet. Għal Edward kienet ferm diffiċli li wieħed isib xogħol f'Malta. F'dawn iż-żminijiet mal-pajjiż kien hawn riċessjoni sħiħa. Kienu żminijiet fejn l-emigrazzjoni ta' ħafna Maltin li telqu pajjiżna u marru jsibu xorti f'pajjiż ieħor madwar id-dinja kienet tinsab fl-aqwa tagħha. F'dawn iż-żminijiet Edward tilef ħafna minn sħabu għax marru jsibu futur aħjar fl-Awstralja jew fl-Amerika. Iżda Edward jagħżel li jibqa' Malta. Sab xogħol bħala skrivan mal-fabrika Phoenix Textiles. 6 xhur wara, għata x-xewqa tiegħu li xi darba jsir għallim meta ntażel biex jibda l-kors ta' sentejn fil-kulleġġ tat-taħriġ għall-għallima ta' San Mikiel. Niltaqgħu ma' Raymond Taġus, ex-student ta' Edward. Jien l-prof Cikluna niftakru meta jien kon student tiegħu, meta kelli 12-il sena, 13, għal-ħabta ta' 1969-70 kien. Niftakar l-sur Cikluna x'hekk konna nsibuh. Dejjem joħroġ b'xi ħaġa ġdida fil-klassi, dejjem kien jivvintanna issa nagħmlu. Darba ġib l-idea li jridna nagħmlu gazzetta tal-klassi. U li kien poġġieni bħala editur ta' dil-gazzetta. U dejjem kien jgħidilna kif għandna
كيف غازيتنا عنا نقسمو وخفنا فريت من دو لي علينا داك الزمين كنا عندنا كينوا فريت جودة ما فلساسين انترسانتي وتعلمنا بيو إدوارد لالليم كنا تيف يورغانيزيانا دقا هايكس دقا لايف سيفينج في السايف لايف سيفينج سويمينج ودقا فيرست ايد U da jemkin jivventa għanna daw l-eżerċizzi da jemkin iżomna t-tivi. Esperienzi. Niftakar ukoll darba għadna baqa t-istampata ġamuħi. Għadna ħarġa saħad dingli. U ma nafxil għala rridni bil-fors noħodlu ritrat unġiblu l-bahar wara u r-rawa tħabbat ma l-blat. Illum sirtna fa' fejri tekka sirtna fl-li u dilettant tħafna. Tal-bahar. F'dawn iż-żminijiet beda skema li tnedi taż-żgħażagħ magħrufa bħala l-President's Award. Kien l-ewwel Malti li rebaħ il-midalja tad-deheb ta' din l-iskema. Sar meta ggradwa fl-Università ta' Oxford, Edward Cicluna involva ruħu fl-istudju u fl-iżvilupp ta' l-ekonomija Maltija. Minn studjuż sar espert. Infittex sew mill-laqdiet ta' minħaddem kif ukoll mill-trade unions. Kien ukoll għafdat minn gvernijiet differenti ta' kull kulur politiku. Ikollok tiddeskrivi li minn hu Edward Cicluna. L-ħafna nies jarawh bniedem serju ħafna. Le, bniedem uman, min jafni niċċajta ħafna. Tiċċajta? Ħafna, ħafna. Ċajti? Vili ħafna, ħafna. Edward Cicluna, 23 sena. Jizzewġ lill-Astrid Bartoli, rabtija bħalu. Inna miż-żewġin 40 sena, u inna flimkien 44 sena. Kif tiddeskrivi lill-Edward? Bniedem onest, bniedem jekk jagħti kelma se jżomma, bniedem mhux ma jwiegħġ, però li jgħid jagħmlu, determinat ħafna. Difett ta' Edward. Li hu dejjem tard u jien dejjem irid nasal fil-ħin. Ħafna affarijiet naqblu mbagħad. Tant naqblu li kważi dejjem naħsbu l-istess affarijiet. 1970. Edward u martu Astrid qabdu triq u marru Oxford l-Ingilterra. Dawn iż-żminijiet Edward kien rebaħ borża ta' sentejn biex jistudja fil-kulleġġ ta' Plejtin. Studja l-ekonomija, l-politika u l-filosofija tal-politika. Ġi l-ewwel f'eżamijiet u nata diploma b'distinzjoni mill-Università ta' Oxford. F'dan il-waqt Edward Cicluna kompla l-istudji tiegħu fl-ekonomija fl-Università ta' Malta. Blajnuna ta' borza ta' studju li nata mid-ditta Farsens. Għal darboħra ġi l-ewwel fil-kors u nata l-BA Honors fl-ekonomija fil-grad ta' First Class. F'dan iż-żmien Edward Cicluna mar jistudja l-Kanada fuq stedina tal-espert tal-ġnus maquda f'Malta wara li kien impressjonat bl-abilità taż-żagħżugħ. Huwa mar l-Università ta' Toronto fejn kompla bl-istudji tiegħu postgraduate. 1982. Gradwa bid-dottorat fl-ekonomija. F'dawn iż-żminijiet li kien Toronto flimkien ma' sħabu Tony Parnis, Victor Grech u oħrajn, Edward tella programm televiżiv kull ġimgħa bil-lingwa Maltija. F'Malta waqqaf fakultà ġdida tal-ekonomija Management u Accountancy fl-Università ta' Malta. Jiena il-profs Cicluna ili niwoċċjah jaħdem bħalma poplu Malta kollu ili woċċjah jaħdem għal snin twal. U dejjem kont impressjonat bil-preparazzjoni akademika tiegħu, bil-kapaċità professjonali tiegħu, però fuq kollox bl-integrità tiegħu u l-imparzjalità. Oġġettiv dejjem fil-analiżi tiegħu u ħafna drabi l-affarijiet li ddeċidi u li jgħid meta wieħed jgħaddi żmien jinduna li isegħu verament. Ġifieri mill-qatt professjonali huwa żgur top of the class. Kif tiddeskrivi l-istat tal-pajjiż?